Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Bissier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Kemm grazzja kbira li għandna l-Ġesu anke magħna dal-għodu. Għax kif wedna hu se jibqa' magħna u l-qudiesa hija l-mument li ntaqgħu miegħu. Niltaqgħu miegħu fejn inħalluh mhux biss ikun barra minna, imma saħansitra jidħol fil-ħajja u fil-qalb tagħna permezz tal-kelma li se nisimgħu u permezz tal-Ewkaristija li se nirċievu. Ejjew niftħu qalbna lih. U nibdew billi ngħidu grazzi lil Alla li qed joffrilna lill-Ibnu anke dalgħodu f'din il-quddiesa. Jitolbuh jgħinna ħalli ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U nitolbuh ukoll isaffina minn nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja, bibnek, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, lil kull wieħed minna Alla tagħna grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. U għalhekk li tgħid l-Iskrittura tela fil-għoli, jassar lil siera ta' doni lil bnedmin. Tela, xi tfisser din għajr li hu niżel ukoll fl-inħawi l-aktar l-isfel tal-art? Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-smawiet kollha biex jimla kollox. U huwa dak li talew xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu, sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-Iben t'Alla. Insiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmienu. U hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Ma nkunux aktar trabi mitfuqajn l-lawn u lem u mkaxkra minn kull riħ ta' talim bil-qerq
ta' bnedmin u bl-imgan tagħhom biex iwasslu lil ħaddieħor fl-iżball. Imma waqt li nagħmlu s-sewwa fl-imħabba, nikbru f'kollox fih, f'dak li hu r-ras, Kristu. Fih il-ġisem kollu isib ir-rabta u l-għaqda tiegħu permezz tal-ekiesi kollha li jservuh skont il-ħidma ta' kull waħda minnhom biex jikber fih innifsu u jinbena fl-imħabba. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, flimkien, fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Flimkien, fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, leja it-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Flimkien, fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu it-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Flimkien, fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Jien ma nitaxxaqx bil-mewt tal-midneb, imma bir-reġġa lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intkom li dawn il-Galilej kienu iżjed mitinbin mill-Galilej l-oħra biex sofrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux, il-kol tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqa' it-torri ta' Silwam u qatilhom, taħsbu intkom li kienu iżjed ħatja min-nies l-oħra ta' Ġerusalem? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-koll tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra tat-tin imħawwa falqa, mar ifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdem ilu l-għalqa: ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha, mela qlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkitt l-art. Iżda dak wieġbu: int ħalliha Sinjur għal din is-sena sa ma nesqilha madwarha u nagħtiha d-demal. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hekk tiskanta Ġesu saħansitra l-aħbarijiet li kienu jċirkulaw fil-Galilea dak iż-żmien ukoll użhom biex jibda fuqhom il-kelma tiegħu. Illum qed jitkellem fuq żewġ aħbarijiet ta' gruppi ta' nies li nqatlu, wieħed bit-torri u liħor x'qatilhom Pilatu, u qed juża dan l-episodju biex jgħidilhom: isma' taħsbu li dawk għax ħatja ċralhom hekk. Għallhom imma anki intkom jekk intkom mhux se tkunu kapaċi tibdlu ħajjitkom u tgħixu ħajja tajba, ukoll bħalhom se jiġu tintilfu. U din kemm il-darba Ġesu tkellem fuqha, l-urġenza li jiena verament il-ħajja tiegħi nibżalija, li l-ħajja tiegħi nuża tajjeb, li l-ħajja tiegħi ngħixha tajjeb. Di mhux kwistjoni li fl-aħħar imbagħad indur lejn Alla ħalli nikkwista l-ġenna, hija kwistjoni ta' ħajja li rid ngħix minn issa biex ingawdiha issa. Jiena nara tal-ħalil it-tajjeb vera grazza kbira tara l-Ġesu jaħfirlu u jtieħ saħansitra lilu biss il-ġenna, però ħanejdwa kif inhi. Dak il-ħallil qabel ma kienx jgħix tajjeb u l-ħajja tiegħu ħalija wkoll. U għalhekk jiena rrid noqgħod attent li l-ħajja tiegħi ma naħlihiex, anzi, kemm sabiħ li bil-ħajja tiegħi
nista' nagħmel ħafna ġid naraw il-qaddisin, ara kemm ġid sar minn tant insara li anke l-Knisja rikonoxxietom bħala qaddisin propju għax il-ħajja tagħhom użawha tajjeb il għaliex verament kienu kontribut fil-Knisja u fis-soċjetà. U għalhekk hemm grazzja kbira wkoll li anke din il-ħaġa li ngħix ħajja tajba. Huwa Ġesu stess li qed jagħtini l-grazzja biex ngħixha. Illum qed juża din il-parabola xkejkna tat-tina tas-siġra li kienet nixfa bla frott, kien sjaqlaħħa, imma l-bidwa qallu le, qallu ħanerġa' ntiha ftit demel, ħanerġa' nħawwelha madwarha. U tiskanta kemm grazzja kbira li Alla fl-imħabba tiegħu iħobbna tant li anke jekk stess aħna nisbaljaw, anke jekk stess naqgħu u lest li jtina idejh biex verament nerġgħu nqumu u nibdew mill-ġdid il-ħajja tagħna. Tantu hekk neħdu s-sagrament tal-qrar meta Pietru qallu kemm hemm bżonn, qallu kemm hemm bżonn Pietru, qallu kemm hemm bżonn. U din hija grazzja kbira. Imma trid tkun kapaċi tirrikonoxxi li anki inti mhux qed tgħix tajjeb, li anki inti għandek l-affarijiet li għandek bżonn titlob lil Alla jgħinek għax il-qrar u għal-mument meta inti ddur lejn Alla u titolbu jgħinek għax inti tħossok tajjeb. U lest li jgħinek Ġesu, lest li jagħtik l-għajnuna tiegħu. Tantu hekk li anki fl-ewwel qari rajna kif Alla fl-imħabba tiegħu li inna jagħtina l-grazzi li jkollna bżonn, skont anki dak li nkunu għad nagħmlu, skont l-istat tagħna. Pereżempju, jekk inti żżewwiext, jekk inti rabbejt familja, Alla tak il-grazzja li inti tista' trabbi dik il-familja, li inti tista' tieħu ħsieb dawk it-tfal u n-neputijiet bil-problemi kollha li jinqgħu magħhom. Inti tista' verament bl-għajnuna Alla tgħix dik l-esperjenza. Imma xejnek Alla x'il-kull wieħed minna Alla skont l-istat tiegħu, skont dak li anki jatina biex ngħixu fil-ħajja tagħna, jatina anke l-grazzi biex nistgħu ngħixuhom tajjeb dawk l-esperjenzi. Ħalli nerġa' ngħid, jgħinna biex inkunu ta' kontribut madwarna bil-ħajja tagħna. U għalhekk hemm grazzja kbira li aħna verament fil-ħajja tagħna kapaċi verament ngħixu ħajja tajba għax nagħmlu l-isforz tagħna, għax nagħmlu l-ħila tagħna, però għax nitolbu l-għajnuna Alla. Ħalli verament il-ħajja tagħna tkun rigal ta' mħabba, speċjalment rigal ta' mħabba madwarna. Għax dak hu li għalih ħalaqna Alla l-kol, kull wieħed u għada minna li nkunu rigal ta' mħabba. Nixbħu lilu. Ejjew nitolbu din il-grazzja ħalli verament il-ħajja tagħna nsarfuha f'esperjenza sabiħa lina l-ewwel nett ħalli nkunu qed ingawduha u mbagħad anki għal ħaddieħor. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Jekk nitolbu l-ewwel nett għall-Papa u l-isfijiet tispiċċaw l-aħħar ġranet dan is-sinodu, ħalli verament dan is-sinodu jkun ta' grazzja mhux biss għall-Papa u l-isfijiet li kienu preżenti fosthom l-Arċisqof, imma l-Knisja kollha. Ħalli dak li verament intqal hemmhekk u ħareġ hemmhekk fid-diskussjonijiet li saru jgħinu biex jagħtuna direzzjoni sabiħa fil-ħajja tagħna ta' nsara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għax-xita f'pajjiżna. Għatina l-grazzja mulej li jkollna x-xita. Ħalli l-eliqi tagħna, ħalli l-art tagħna tagħti l-frott li għandha bżonn għas-soċjetà tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja. Għalfejn hemm il-gwerer, l-inkwiet, dbatija ta' ħafna nies, ta' familji, ta' tfal, ta' nisa. Għati l-grazzja ta' sinċerità lill-mexxejja tal-ġnus ħalli jfittxu soluzzjonijiet ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna, saħħaħna fir-rabta ta' bejnietna. Għatina l-grazzja li frott tal-imħabba ta' bejnietna ngħixu ħajja tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Nitolbu l-Madonna li ilhom tagħna l-koll u nitolbu għatiħu ħsiebna u tħarisna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina bit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
jitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom qegħdin naqduk dalgħodu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna għal fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jsidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk, flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal. Ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Tal-li għandna fostna huwa Ġesu, l-iben Alla li għax iħobbna qed jippreżenta lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn qudiebek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddshom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla il-Missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tad-disa tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla. Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħaseb. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu b'imħabba f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħedin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u Waffirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Għamil mulej li bis-sem li nieħdu fis-sagrament imqaddes, nimxu l-qoddim fit-triq it-tajba, hekk neqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta.
Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stani napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u qofmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urini li inti jomna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sidna Marija li kellha tkun omm Alla. Sirna li inti fis-smawiet titqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost indisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost indisa
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li ninti jomna, għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina li tikuni bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infen, kull ġenna l-erbih kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta sidna Marija marettejn qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismejk tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima Amen. lik Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li ninti jomna, għalik isma talbtana Ġesu li twilet għalina li tikuni bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen. Kull ġenna l-erbih kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza Marija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, l-Ibenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil binhom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfi minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, l-Ibenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil binhom Ġesu fit-tempju. Is-siena li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slima għalik li kien għajdu li xaħna turufnatu li teva. Li l-ek nitnedu aħna nikbu nofu ftana l-wit ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwalina u klajnijiet tal-ħnina. Urina wara dan it-truflament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, bis-siena li jinti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria għal-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistruħu fis-slim Amen. mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om bil-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina.
Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-mniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għati, l-inna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni mqazza u glorjuża ta' Marija Verġni inkunu meħlusa minn kull dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu dħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġarrew fid-dinja mat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, dilek Alla fdalek lill-liblek. Fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant Irrokku, Itlob għalina. San Pawl Missiena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Orazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Li tolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla
imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem masis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek għal-Biro Malla Marija Santisma, imbirek għal-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Arus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.